Il-Kamra tal-Kummerċ qed tinsisti mal-Gvern biex inaqqas il-VAT għas-settur tar-ristoranti u t-takeaways sabiex tittaffa d-daqqa fuq il-konsumatur u n-negozji. Din hija biss waħda mid-diversi proposti li resqet iċ-Chamber fid-dokument ta' qabel il-Baġit. Bil-Kamra tal-Kummerċ qed tipproponi li l-VAT għal dan is-settur tar-ristoranti tonqos minn 18% għal 7%. Fl-istess dokument iċ-Chamber tfakkar fi ħtieġa li l-Gvern jirrevedi l-miżuri tal-work-life balance li daħħal baġla filwaqt li tirreferi għal proposta li l-pensjonijiet ikunu eżenti mit-taxxa. F'dan id-dokument il-Kamra tal-Kummerċ qed tipproponi li jsir pjan serju għall-enerġija li jkun jinkludi proġetti ta' enerġija mix-xemx u offshore wind farms li jsir investiment fin-netwerk tad-distribuzzjoni li titnaqqas il-VAT fuq appliances illi jaħlu inqas u li l-Gvern ma jibqax jissussidja l-ħela tal-enerġija. Apparti minn hekk id-dokument isemmi l-bżonn li jitnaqqsu gradwalment is-sussidji fuq il-petrol u d-diesel sabiex tassew ikun hemm qalba lejn it-trasport li jaħdem bl-elettriku. Fil-fatt iċ-Chamber qed tirreferi anke għal inċentivi akbar favur vetturi kummerċjali elettriċi. Issemmu wkoll l-introduzzjoni ta' parking meters f'ċertu żoni u li tiġi riveduta s-sistema ta' kif jitħallsu l-liċenzji skont kemm wieħed juża l-karozza. L-istess dokument ma joqgħodx lura milli jsemmi proposti li jafu jkunu kontroversjali bħat tneħħija tan-nofs tanari għall-impjegati tal-Gvern u li żieda tal-għoli tal-ħajja ma tingħatax sħiħa għal kulħadd. Fil-fatt il-Kamra qed tipproponi li żieda tal-kola li se jħabbar il-Gvern ma tingħatax sħiħa għal dawk il-ħaddiema li diġà ħadu żidiet fil-pagi fl-aħħar 12 xahar fosthom ħaddiema li ffirmaw ftehim kollettiv u oħrajn fil-privat li jingħataw żieda.